Ftit ta' xurilu n-nursery ta' Tarxir Rainbow saret l-ewwel waħda f'Malta li nediet proġett ta' taħriġ fil-futbol għal tfal bi bżonnijiet speċjali. L-iskopu li dawn it-tfal jintegraw ma' tfal oħra, ikollhom opportunitajiet bħal tfal oħra u fl-istessin ikabru t-talent tagħhom fil-futbol. Aktar madda żmien, aktar żdiedet il-parteċipazzjoni ta' tfal, betajiet li jvarjaw bejn is-6 u d-9 snin. Kollox beda meta Anna Farrugia bdiet tfittex nursery biex bina Jordan ikun jista' jattendi għat-training. Minn hemm saru diskussjonijiet mal-President tal-klabb Tony Kassar u bdiet l-inizjattiva. Hija esperjenza sabiħa ħafna net it-tfal għandhom opportunità jilagħbu bħal tfal oħra f'nursery. U iktar u iktar għax jitrejnjaw fl-istessin li jkunu qed jitrejnjaw in-nursery l-oħrajn. U jiena nara mit-tifel tiegħi ġifieri li futbol ma jsemmix u kull ħaġa li jista' jixxut jasar jixxut jas. Tkellimna ma' numru ta' ġenituri oħra dwar l-esperjenza ta' tfal tagħhom. L-ewwel ma tgħinu lit-tifel tiegħi li jintegra ma' tfal oħra u jissoċjalizza iktar. Qabel ma kien jaf x'inhu futbol xejn, jiġifieri għażballu naħseb ma kien jaf x'inhu kważi. Issa sar jekk jara xi bużżieqa pereżempju jipprova almenu jixxutja, mhux ġast jibqa' għaddej u jħallihom. Jiġifieri jgħinutu ħafna bħala fiżikament u anke bħala relationship ma' tfal oħrajn jgħinutu wkoll. Ewwel ħaġa mhix faċli li jkollok tifel b'diżabilità u tara li wara 8 snin qiegħed hawnhekk flimkien ma' sħabu jilgħab il-ballun, speċjalment meta jkun twieled inti tibda timmaġina li sa il-ħajja tiegħek ħadd xejra differenti, imma l il-ġurnata grazzi għal kull support li wieħed jista' jsir, speċi huwa possibbli kif qed taraw illi tfal bħal dawn għandhom fej jimmirħu u jieħdu pjaċir. Jaħdem f'tim, jilab f'tim, irrid jistenna meta l-waqt tiegħu, irrid jiġilet għall-ballun, ċertu affarijiet li huma bżonnijiet anke għal disċiplini oħra fil-ħajja. It-tim qed ikun imħarreġ mill-coach Norbert Buġejja li meta kien ikkuntattjat dwar din l-inizjattiva ma ħasebx darbtejn. Feta jiżżar l-importanti speċjali l-qoddim tipo jitalmu xi ħaġa anke għal ħajjithom, tipo teamwork, jkunu iktar indipendenti u anke jemmnu fihom infushom iktar.